U bat tiġi fuq il-famuża freedom of speech ukoll, dak li huwa in bad taste. U dak li hu naf li kien hawn każ minux. Naħseb tajb li nitħattu dwaru, forsi għok tista' tilbes il-kappell tal-meja, ma nafx. U anke forsi ta' ċittadin li għandu opinjoni speċjali ta' fejn għandu jibda u jieqaf l-impożizzjoni tal-istat tal-inti x'tista' tgħidlu. Jiena meta rajt li l-artistic director għaw Sean Buħaġar tella l-qorti jew kien hemm charges. Ħajħarku. Bejt noqmos fuq is-siġġu mill-ewwel. Għamilt li kelli nagħmel, kuntattjajt il-mekanika kantatja. U l-pożizzjoni dan hija ċara. Ma tistax toħnoq il-libertà tal-espressjoni. Li id-dejjaqt biss hija li ma rridix laqqas tidher li l-artist għandu xi privileġġjat aktar. L-artist se jkun libellus ukoll. Inti ma tistax tivvinta u tajt John Mallija u għattil minn għandek provi. Imma għandek kull dritt tajt kemm intu ħafuqi, kemm hu kisaħħaw xi dwejja ta' persuna u kemm hu qasir u kemm hu għajt li trid. Għandek kull dritt, għandek dritt ukoll tuża kliem innifsi u tużhom kontrija. Għax dilek ġara fir-realtà. Da stand-up comedian li kien hemm uża xi ħaġa li qalu u da wara forma ta' komedja li tagħmel sens, għax mhux komedja tagħmel da, mhux ovvja tiddaħħa x'tippretendi. Jibgħat in-nies id-dar bidwejja. So, kompletament ma naqbel xejn ma' dis-sitwazzjoni, però mhux biżejjed hekk, irrid ngħid li għandna bżonn nedukaw il-poplu kollu, speċjalment fid-dinja tas-social media, dak li huwa freedom of speech, dak li huwa libellus, dak li tista' tagħmel ma tistax tagħmel. Right? Dik hija l-edukazzjoni hija kollox. U fuq semmi l-arti hija nieqsa ħafna fl-edukazzjoni. Jekk hemm jiġifieri dejjem inħoss li hemm affarijiet akademiċi u mbagħad hemm l-isports u mbagħad hemm l-arti. Dejjem hekk rajta jiena. Almenu jien dik esperjenzajt fajti. Dejjem hekk esperjenzajt. U vera ma nirrealizzawx il-benefiċċji tal-arti. Il-moħħ kreattiv jaħseb b'dimensjoni differenti. Il-problem solving kif jaffaċċhom normalment xejn differenti. Jiena dejjem ngħid li normalment l-artisti maqtu għajm li s-siġrab, xi forma oħra għandhom ħafna affarijiet komuni ma' xulxin ħalli ma jaqblux fuq mit-telf ħaġa, ma' ċertu karatteristiċi li huma komuni. Naħseb kif jużaw moħħhom dak ir-rigward. So, nemmen li fil-freedom of speech, nemmen li kien żball ukoll il-fatt li għandna loophole fil-liġi li tabbuża li ġiel in-nies jabbużaw mill-ħin tal-pulizija tal-qrati tagħna, ma naħseb għandhom iżejjed jagħmlu xoqgħdu għadella kollha ċuċati. Għaddisin. U taf x'inhi ħaġa importanti? Common sense. Right? Dik tiqpa' għalija dak bażika. Ma kien uża l-common sense. Inta ma possibbli mhux itterrealizza li dak juża kliemek. Okay? U mhux itterrealizza li qed jagħmel il-line of speech tiegħu kif wasal għalija il-joke għalfej wasal għalija minn fejn ġiet. Rocket science. U possibbli mhux itterrealizza li l-artistic director was doing it tongue in cheek u mhux vera he was trying to entice a riot ta' xawek fejn tiġi bekk inti qed tikkrea xi forma ta' riot jew lin-nies jitolgħu fit-toroq u jibdew joqtlu n-nies hemmhekk għandek raġun. Suppost naf għax ġamel episodju ma' Met Bonanno, ma x'inhi l-liġi tal-hate speech? Dik ħanaslu għalija. Ma x'inhi l-liġi eżatt tal-hate speech Malta fis-sens ta' li huwa l-lingwaġġ li jiena permess ngħid. Jekk min se jiżbal ħajirrevedwa. Qed jingħad li ħajirrevedwa, però sa dan il-punt l-għodda li użada manxe biex iħarrek il-tlieta min-nies. X'inhi? According to Maltese law, hate speech is a threat, okay, or insult, problematica, directed to a member of a recognized minority group. Define minority. Define minority. Number one. Secondly, threat? I don't think so. Teddida ma kienieċu. U context, mela, l-ewwel għatlek kelma, common sense. Sens komun. L-oħra, il-kuntest. Mela jekk jiena għaddej naqlaċċaċċiet u ngħid da ħaqqu l-forka da imma jekk jiena qed ngħid għandi comedy night mal għandi sija u taf ta' tistenna mela għandi ħaniċċajta b'John, ħaniċċajta b'Howard, ħaniċċajta b'Liħor bil-xi politikant law bla x'ismu il-kuntest.
huwa daqstant importanti. U jista' jkun allura li dik il-loophole, għax hemm loophole fiha, taqrat face value hekk, pulizija irridu jaġixxu u għalhekk huwa naħraħin bħala ħela ta' ħin għax inti taf li teżisti dik, you go one step further. And this has to stop. Mela, tlaqna?